Ir-raġel ta' 32 sena li tħalla mixħut mal-art fuq bankina mill-imgħallem tiegħu wara li waqa' żewġ solari f'sit ta' kostruzzjoni fl-aħħar jiem kien rilaxxat mill-isptar. Ġajteħ Lamin kien instab mixħut mal-art fit-28 ta' Settembru u jidher li issa irkupra sew mill-ġrieħi li kellu. F'messaġġ fuq Facebook, Caroline Gallia, il-mara li sabet il-Lamin mal-art fil-Mellieħa, qalet li grazzi għad donazzjonijiet ta' ħafna nies se jkun hemm carer li se toffri għajnuna medika lil Lamin li qed jirkupra mill-feriti f'daru u fidu. Hija qalet li wara dan l-inċident saret tafferm aktar mill-viċin lil Lamin u ndunat kemm għandu karattru ferriħi u li bid-daħqa tiegħu jimla il-kamra li jkun fiha. Gallia qalet li fl-isptar Lamin irrakkontala minn xiex għadda fil-passat mal-familja u kif ukoll urija xi xogħol artistiku tiegħu. Fil-post tagħha Gallia qalet li se tittella protesta oħra biex issir ġustizzja mal-Lamin u mal-ħaddiema l-oħra li sofrew inġustizzji simili. Il-kuntrattur Glenn Farrugia, direttur tal-kumpanija J&G Contractors, li qed jiġi mixli li kkaġuna b'mod volontarju ġrieħi gravi fuq Lamin, ingħata il-libertà provizorja. Farrugia irid jagħmel tajjeb għal ħelsien tiegħu b'depożitu ta' 10,000 euro u garanzija personali ta' 30,000 euro. Irid ikun id-dar sa nofs il-lejl u ma joħroġ qabel il-5 ta' filgħodu. Il-kuntrattur irid jiffirma 3 darbiet fil-ġimgħa fl-assa ta' ħażebbuġ.